F'pajjiżna kienu rreġistrati 8 każi ġodda ta' COVID-19 fl-aħħar 24 siegħa, bit-total issa jitla għal 458. Il-każijiet attivi huma ta' 151 li wieħed minnhom jinsab rikoverat fl-ITU. Dan kien konfermat fil-bulettin mediku li ta' kuljum qed ikun ippreżentat mis-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci. Mit-8 każi pożittivi, 5 huma persuni li jgħixu fiċ-ċentru miftuħ ta' Ħalfar. It-3 każi l-oħra huma raġel Ingliż ta' 52 sena, mara Maltija ta' 29 sena li taħdem fis-settur tas-saħħa u mara oħra ta' 32 sena. Din tal-aħħar dbati mill-allerġija u għalhekk assumiet li s-sintomi li kellha kienu tal-allerġija. Kien għalhekk li s-Supretendent tas-Saħħa Pubblika appellat biex il-persuni li jħossu kwalinkwe sintomi jmorru jagħmlu it-test. Il-Professur Gauci spjegat li bejn it-2 u 3 kellna 17 persuna oħra illi fiequ minn din il-marda biex bekk issa it-total ta' dawk infejqa jitlaq għal 303. Fl-aħħar 24 siegħa saru l-fuq minn 1000 test tal-coronavirus. Jidher li din iż-żieda kienet attribwita għal fatt li t-tnejn sar appell biex dawk li m'għandhom ebda sintomi imorru xorta jagħmlu swab. Tajjeb ngħidu li iva aħna kellna numru ta' testijiet li kien hemm dawk in-nies li aħna ttestjajnihom sforz aħna wkoll l-outreach li għamilna biex aħna nkun nistgħu nittestjaw nies anke li mhumiex simptomatiċi. Għal domanda diretta dwar il-pjan tal-Ministeru tat-Turiżmu sabiex jerġa' jiftaħ l-ajruport ta' pajjiżna, il-Professur Gauci għażlet li ma tweġibx. Dan meta tnejn il-Ministru Giulia Farrugia ħabbret pjan biex l-ajruport jiftaħ, possibilment qabel ikollna vaċċin. Intant matul il-ġurnata ta' tnejn kienu mħarka mal-120 persuna illi kienu fi gruppi ta' aktar minn 3 u allura ma kinux qed josservaw id-direttivi tas-social distancing. Dawn l-individwi ġew immultati €100 kull wieħed. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika tennit l-appell tagħha biex kulħadd jibqa' jimxi mal-miżuri li hemm fis-seħħ. Vera l-maġġor parti tal-każijiet li kellna kienu sintomi li kienu minimi, ħafna minnhom baqgħu id-dar, ħafna minnhom ma kollhomx komplikazzjonijiet, però kellna wkoll sitwazzjonijiet fejn kellna anzjani u nies li kellhom mart kroniku li kellhom bżonn jidħlu l-isptar, li dawn jidħlu l-isptar. Sfortunatament kellna 4 persuni li tilfu ħajjithom. Mela hija naħdmu flimkien, ħalli dejjem inżommu dis-sitwazzjoni taħt kontroll baqda flimkien nistgħu naslu. F'dawn it-8 ġimgħat li għaddew saru wkoll 21,000 spezzjoni fuq persuni li kienu qegħdin fi kwarantina obbligatorja u f'din il-ħidma ħarġu 73 multa mill-Pulizija.